Rapporti li sar mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali tefa' dawl fuq il-problema dejjem tikber ta' persuni li jinsabu bla saqaf fuq rashom f'pajjiżna. Bla dubju li l-influss ta' persuni barranin f'dawn l-aħħar 10 snin ħalla l-impatt tiegħu fuq is-soċjetà Maltija. U dan wassal biex in-numru ta' persuni bla saqaf fuq rashom ikompli jiżdied. Dan li sarriċ wera li mir-rapporti li nfettħu matul l-2022 fl-FSWS li ammontaw għal aktar minn 10,300 każ, 84% saru minn Maltin, filwaqt li 16% saru minn persuni ta' nazzjonalità barranija li jgħixu f'pajjiżna. Il-problema primarja raffaċċjaw il-persuni barranin li jgħixu Malta kienet dik tal-homelessness, fejn propju kien hemm 270 każ f'dan ir-rigward. Isegwu mbagħad 51 każ irrapportaw illi kellhom problemi finanzjarji, filwaqt li 37 qalu li ma sabux biżżejjed support meta kellhom bżonn. Apparti dawn kien hemm numru ta' persuni li kellhom problemi ta' housing u impjieg. L-iktar persuni li rapportaw li m'għandhomx saqaf fuq rashom kienu ta' nazzjonalità Afrikana li ammontaw għal 141 fejn warahom isegwu 100 każ illi kienu rapportati minn Maltin stess. Ir-rapporti li sar mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali waraw ukoll li f'sena żdiedu ir-rapporti li tressqu minn persuni barranin, filwaqt li n-numru ta' rapporti li saru minn Maltin baqa' wieħed stabbli.